F'laqgħa li kellu mal-President Amerikan John F. Kennedy, il-Prim Ministru Malti Minn Borg Olivier kien spiċċa imbarazzat. Dan huwa dokumentat u ġie rrappurtat mill-Gazzetta Kulħadd f'artiklu dwar din il-laqgħa bejn il-President Amerikan u l-Prim Ministru Malti li seħħet sena qabel l-indipendenza. Dokumenti tal-Gvern Amerikan li tfgħu dawl dwar l-istorja tal-Istati Uniti jiġdu l-erf li l-President Amerikan John F. Kennedy kellu dwar l-istorja ta' Malta. Saħansitra iktar mill-Prim Ministru Malti nnifsu. In-noti huma rakkonta ċertu William R. Tyler li kien jaħdem viċin il-President Kennedy, tant li kien preżenti għall-laqgħa li l-President Kennedy kellu mal-Prim Ministru Malti. Il-laqgħa li ġrat f'Settembru tal-1963 baqgħet ittimbrata f'moħħ Tyler, tant li niżżilha fin-noti tiegħu. Dawn in-noti li llum jinstabu f'arkivji sħaħ online kienu meħuda deċenji ilu u għalhekk ir-rakkonti huma mistennija li jkunu xi ftit jew wisq korretti għax intqalu friski. F'għajnejn l-uffiċjal li rrakkonta, il-Prim Ministru Borg Olivier ma kienx xi wieħed li impressjona u għalhekk jirrakkonta xi ftit sorpriż kif Kennedy ma ħassax il-laqgħa skedata. Għalkemm il-Prim Ministru kien mistħi biex nibdew, fi ftit minuti il-President ġielu jħossu komdu u żammu hemm għal 45 minuta jirrakkonta Tyler. Jingħad li ħafna mill-ħin kien iffukat fuq mistoqsijiet marbuta mal-ekonomija ta' Malta. Dan sakemm il-President Kennedy dar fuq l-istorja ta' Malta u beda jitkellem fuq kemm il-poplu Malti kellu okkażjonijiet fejn wera kuraġġ. Il-President Amerikan beda jitkellem dwar l-assedju ta' Malta tal-1565 u beda jistaqsi mistoqsijiet lil Prim Ministru b'mod maġġel, kompla jkun dokumentat. Hawn intqal kif Kennedy kien saħansitra infurmat dwar l-istorja ta' Malta iktar mill-Prim Ministru Malti innifsu. Il-kulħadd tajt fl-artiklu kif Borg Olivier ma setax jifhem kif il-President tal-Istati Uniti bir-responsabiltajiet kollha li kellu u l-piżijiet fuq spaltu kellu ċans ikun informat tant fuq Malta saħansitra iktar minnu. L-artiklu fil-kulħadd iżid jisħaq ukoll kif Kennedy saqsi lil Borg Olivier jekk qarax ktieb dwar l-assedju ta' Malta bil-Prim Ministru Malti iwieġeb li lanqas biss qaraħ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.